Sfortunatament, hekk bħalissa l-Ewkaristija qegħdin niċċelebrawha b'mod ridott ħafna, b'mod limitat ħafna. Mhux għax mhijiex essenzjali l-Ewkaristija. Ara ma mmurrux bl-idea illi dak li hu essenzjali f'pajjiżna seta' jibqa' sejjer u l-Ewkaristija kellha tieqaf għax mhix essenzjali. Ara ma mmurrux b'dik l-idea x'inkunu tassew żbaljati, tassew ingannati. Però fl-istess ħin, il-fatt li qed ngħixu l-Ewkaristija b'dan il-mod, anki b'mod ridott, b'mod limitat, jista' jqajjem fina iktar ix-xewqa. U jalla, flok li torqod fina ix-xewqa, flok li tikkwieta fina il-ħeġġa biex niċċelebraw l-Ewkaristija fil-komunità flimkien. Jalla dan iż-żmien iservina bħala sawma. Jalla dan iż-żmien iservina bħala penitenza, bħala nuqqas illi jimlina iktar bix-xewqa, iktar bil-ħeġġa, iktar bil-ħerqa biex niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Imma nirrepeti. Ara ma neħdux il-messaġġ illi sfortunatament nistgħu nieħdu minn ċertu għażliet jew deċiżjonijiet li jsiru. Ara ma mmorrux nieħdu l-messaġġ illi l-Ewkaristija mhix essenzjali. Hekk niftakar flajta tal-insara tal-Afrika fl-ewwel sekli tal-Knisja, meta l-Imperatur ipprojbilhom ma ħallihomx jiċċelebraw l-Ewkaristija u dawk qalu aħjar mejtejn fil-ġisem imma ħajjin fl-ispirtu għax in-nisrani ma jistax jgħix mingħajr l-Ewkaristija tal-ħadd. In-nisrani ma jistax jgħix mingħajr l-Ewkaristija tal-ħadd. Altru li essenzjali l-Ewkaristija. Essenzjali iktar mill-ikel, iktar mis-supermarkets miftuħa, iktar mix-xogħol illi bqajna nagħmlu. Iktar essenzjali minn dawk kollha